Peter, kelb gustus, imma mhux biss. Kmieni 2 filgħodu dan il-kelb ħelu kien il-protagonista fil-qabda ta' passiġġier li prova joħroġ minn pajjiżna b'26,000 fi flus mhux iddikjarati. Kien propju Peter, kelb fih dan it-taqsima tal-klib ta' dwana, li waqt li ċċekkjar tal-passiġġiera li kienu fi triqthom lejn Tunes kmieni filgħodu indika li passiġġier partikolari seta' kien qed iġorr ammonti kbar ta' flus. Mistoqsi kemm qed iġorr flus il-passiġġier li huwa Libjan qal li kellu fuqu 9,000 euro. Iżda uffiċjali ta' dwana ma kienu konvinti xejn mir-risposta tar-raġel u wara tfittxija fil-bagalji tal-passiġġier instabu 26,000 euro moħbija fil-ħwejjeġ ta' taħt. Il-Pulizija ta' kontra r-reati ekonomiċi kienu informati u l-passiġġier ġie arrestat. Iktar investigazzjonijiet għadhom għaddejjin u l-Libjan għandu jitressaq il-qorti. Persuni li vjaġġaw minnu lejn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea huma obbligati li jagħmlu dikjarazzjoni uffiċjali jekk ikunu qed iġorru iktar minn 10,000 euro fi flus kontanti.